Il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jinsisti li l-Gvern għandu immedjatament iwaqqaf il-kuntratt ma' Stewart Healthcare. Dan wara li l-ħadd Stewart Healthcare impjegaw numru ta' infermiera barranin. Passi se jwassal biex numru kbir ta' nurses Awċin jaħdmu f'Malta tispiċċalhom it-tama li xi darba jmisshom imorru jaħdmu għawdex qrib il-familji tagħhom. Il-Partit Nazzjonalista qal li dak li qed jiġri bħalissa huwa prova oħra ċara ta' xi żball enormi kien li l-uniku sptar f'Għawdex ġie ipprivatizzat. Dan kollu qed jiġri konsegwenza ta' deċiżjoni oxxena ta' Gvern Laburista li jbieħ is-saħħa tal-Awċin u taħt l-istess gvern li wiegħed xogħol għall-Awċin kollha f'Għawdex stess. Il-Partit Nazzjonalista qed jappella lill-Ministru għas-Saħħa biex bla dewmien iwaqqaf il-kuntratt tal-privatizzazzjoni u jreġġa l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex bħala sptar pubbliku immexxi mill-awtoritajiet tas-saħħa. Sal-lum kull meta kien hemm nuqqasijiet ta' nurses f'Għawdex bħal kull settur ieħor kienu jinġiebu l-Awċin illi jaħdmu Malta. Dan iżda ma ġarax. Jirriżulta li Stewart kissru dan il-ftehim għad-detriment tal-ħaddiema Awċin f'Malta biex jiffrankaw il-flus fuq il-pagi u allura ikollhom profitti akbar kollha ġejjin mit-taxxi li qed iħallsu l-Maltin u l-Awċin. Il-juni li tirrappreżenta n-nurses kienet se tieħu azzjonijiet industrijali, iżda Stewart għamlu mandat ta' inibizzjoni biex dawn id-direttivi ma jkunux jistgħu isiru. Fid-dawl ta' dan kollu l-Assoċjazzjoni tal-ħaddiema Awċin f'Malta irċevit numru konsiderevoli ta' ilmenti mingħata ta' infermiera Awċin illi jaħdmu ġewwa Malta. Dan għaliex tali deċiżjoni se timpatta negattivament lil diversi infermiera Awċin li jaħdmu ġewwa Malta u li l-ħolma tagħhom dejjem kienet li jservu ġewwa l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Għaldaqstant l-Assoċjazzjoni qed tħeġġeġ l-awtoritajiet tas-saħħa kif ukoll il-Ministeru tas-Saħħa sabiex jispjega f'aktar dettall dak li seta' ġara f'dan il-każ bl-iskop li titnaqqas l-inċertezza u tiżdied it-trasparenza.